Chris Said, segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, sarmana li ma jafx kemm ta' lura miż-żieda ta' €500 fil-ġimgħa li kien ħa fil-leġislatura illi għaddiet. Żieda li f'leġislatura fisret €1,600,000. Ma milx il-kalkoli ġenis kemm ġie ritornat jiena. Skomdu bid-domanda prova jbiddel is-suġġett tal-kollox billi tkellem dwar l-assistenti parlamentari. Qed ngħidlek l-ammont eżatt. Ma tlix ammont eżatt, bir-rispett kollu mill-1,600,000. L-ammont ta' kemm tajtu lura kemm. L-ammont eżatt, Ġenis, qed ngħidlek l-ammont eżatt ta' kemm dawn l-assistenti parlamentari ħadu f'dawn Mhix il-mistoqsija tiegħek. dawn it-tliet snin. Assolutament, m'għandix taqsam. Fuq il-mistoqsija l-oħra u ġibtek b'mod ċar. Le, ma weġibniex, skużani, ma weġibniex. Dak kollu ma milx il-kalkoli Ġenis kemm ġie ritornat jiena. La darba bqajna bla tweġiba irġajna staqsejna kemm ta' lura minn dawn il-flus li ħabżida Chris Said. Hawnhekk kwota stqarrija li ħarġet kważi 3 snin ilu. Fl-aħħar għażel li jinjora il-mistoqsija. Sal-inqas ċenteżmu skont il-press release li ħarġet mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fis-6 ta' Jannar 2012 U ma tafx kemm. u b'konferma ċara li dak li kellu jitħallas tħallas. Int ma tafx kemm tajt lura ġifieri. Tħallas kollu, kemm kellu jitħallas tħallas. U ma tafx kemm. Aw iżjed mistoqsijiet?